Melvin Tewma li ngħata maħfra presidenzjali biex jixed brabta mal-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia kiteb ittra li jsemmi kemm lin-negozjant Jorgen Fenech kif ukoll l-ex Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri bħala l-mandanti li ħansu biex issir il-bomba li qatlet lil Daphne Caruana Galizia. Dan l-aħħar żvilupp xokkanti kien żvelat fil-ħarġa ta' tlieta tal-ġurnal Times of Malta li ripproduċa wkoll kopja ta' littra miktuba minn Melvin Tewma. Din litra nstabet mill-pulizija waqt tfittxija li saret fil-proprjetà ta' Jorgen Fenech f'Portomaso. F'din litra li m'għandix data, Melvin Tewma kiteb li kien qed jibża li Fenech u Schembri issa li nqdew kienu se jeliminawh u kien għalhekk li lesta xi provi fosthom l-istess ittra, recordings u ritratt tal-istess Tewma flimkien ma' Keith Schembri f'Kastilja. Tewma allega wkoll li Keith Schembri kien anki taħ ġob mal-gvern, iżda mbagħad tilef dan l-impjieg meta Schembri ma kellux iktar bżonnu. Wara Jorgen Fenech issa anki Melvin Tewma, li kontrarju għal Fenech ingħata il-maħfra presidenzjali fuq rakkomandazzjoni ta' Joseph Muscat qed jimplika lil Keith Schembri b'involviment dirett fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Keith Schembri kien rilaxxat mill-pulizija il-ħamis li għadda. Immedjata kienet ir-reazzjoni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija illi wara li ħarġet din l-istorja insista li issa Keith Schembri għandu jiġi investigat minnu fih fuq dawn ir-rivelazzjonijiet il-ġodda. Kien lura fl-2016 li Keith Schembri u Konrad Mizzi inkixfu bħala s-sidin tal-kumpaniji Tilgate u Hernville fil-Panama. Dawn iż-żewġ kumpaniji kellhom jirċievu mal-5,000 € kull jum minn żewġ kumpaniji oħra, MacBridge u 17 Black. F'Novembru tas-sena li għaddiet ġie żvelat li Jorgen Fenech kien is-sit tal-kumpanija 17 Black, li jfisser li Jorgen Fenech kellu jgħaddi dawn il-flejjes kbar kull jum lil Keith Schembri u Konrad Mizzi permezz tal-kumpaniji rispettivi tagħhom. F'Ottubru tal-2017 ġiet assassinata Daphne Caruana Galizia u aktar minn sentej wara jiġi arrestat Jorgen Fenech brabta ma' dan id-delitt. Issa f'dan l-aħħar żvilupp f'din l-akbar ġraja ta' korruzzjoni u kriminalità li qatt ra pajjiżna, il-persuna li ngħatat il-maħfra presidenzjali qed timplika b'mod dirett lit l-leminija ta' Joseph Muscat fl-assassinju tal-ġurnalista li kixfet kollox.